Ruma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi 3 snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar irtokki. Matul dawk il-jiem mal-2500 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja lil għall-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħ dakinhar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru għad għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-Tieni seħħ u għad irid iseħħ.